L-ewwel kumpanija bis-sistema ta' ride sharing f'pajjiżna, il-kumpanija Cool, se tkun qed twaqqaf l-operat tagħha f'Malta mis-27 ta' Jannar li ġej. Kif stqar id-direttur eżekuttiv tal-kumpanija De Bono Group Michael De Bono, is-servizz offra mezz ta' trasport alternattiv bi ħlas affordabbli bl-iskop li joħloq alternattivi żjed sostenibbli. Dan għaliex tnaqsu l-karozzi misjuqa minn persuna waħda filwaqt li tnaqset il-problema ta' konġestjoni f'ċertu ħinijiet. Dan apparti li naqsu l-emissjonijiet persentaġġ konsiderevoli u għalhekk li skont statistika miġbura Cool kellha l-akbar impatt pożittiv fuq it-traffiku matul l-aktar sigħat intensivi ta' konġestjoni. Il-kumpanija Cool qalet illi filwaqt li s-servizz tagħha kien ta' impatt pożittiv, dan mhux soluzzjoni għal problema ta' traffiku li għandna f'pajjiżna, iżda għandu jkun hemm bidla fit-trasport b'soluzzjonijiet li jnaqsu traffiku. Cool stqarret li se tkun qed tagħti rifużjoni ta' ħlas lil klijenti li qed jagħmlu użu mill-pass tagħha sal-ġimgħa 27 ta' Jannar, filwaqt li taċċerta li x-xufiera se jkunu qed jitħallsu dak li hu dovut lilhom. Din il-kumpanija hija tielet kumpanija li waqfet topera f'pajjiżna, hekk kif fl-aħħar tas-sena tal-2022 Next Bike Malta u GoTo wkoll temmew is-servizzi tagħhom li jfisser daqqa fuq is-sistemi alternattivi tat trasport.